L-Aġenzija tal-Gvern Ambjent Malta bdiet ħidma intensiva ta' tindif fil-forti tal-Madlina u l-madwar sabiex jinbidel fsit ta' forestazzjoni li fih ser jitwaħħlu mal-1000 siġra żgħira u arbuxelli. Il-proġett mifrux fuq medda ta' 15-il tom nart beda f'Settembru li għadda bit-tneħħija ta' pjanti li mhumiex endemiċi u li qed jagħmlu ħsara lill-ambjent naturali. Is-sit kien jinsab fi stat ta' abbandun kif instabu f'dalijiet ta' skart, fosthom parts tal-karozzi bħal bumper, apparat domestiku fosthom friċċ u skart goff ieħor. Id-Direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta, Herman Galja, fisser kif twettaq studju li minnu rriżulta li l-ħamrija hija pjuttost fqira. Għaldaqstant se jkun possibbli li jitwaħħlu biss 1000 siġra żgħira u arbuxelli. Flimkien qbilna l-input ta' kull entità li ħad tagħmel biex nissalvagwardjaw l-ambjent tagħna. Fil-preżent neħħejna numru ta' siġar aljeni bħal akaċja u neħħaw wkoll numru ta' materjal li kien mormi mod illegali. Minfloku ħankun qegħdin nħawlu siġar indiġeni, ħankun qegħdin nħawlu wkoll numru sostanzjali ta' arbuxell indiġenu. Is-Sindku ta' Swieqi Nowell Muscat u l-Kumitat Amministrattiv tal-Madlina irringrazzjaw lill-Ministeru tal-Ambjent għal dan il-proġett. Is-Sindku qal li l-proġett ta' forestazzjoni fil-madwar tal-Forti Madlina kien azzjoni pożittiva mill-Ministeru tal-Ambjent. Apparti dan il-proġett, is-Swieqi ngħata donazzjoni ta' 30,000 euro mill-Ministeru li se jintużaw biex isebbħu l-ambjent u jitwaħħlu aktar siġar u fjuri fil-lokalità. Importanti immens u xek għandek it-tisħiħ tal-ambjent, l-ambjent li llum ngħidu li qiegħed taħt sfida pjuttost kbira, imma meta tara li jkollok Ministeru li qed itejjeb l-ambjent ta' madwar u tal-madwar naħseb hija ħaġa importanti u tajba ħafna xek. Il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett li bħalu se jkomplu jsiru oħrajn. U ringrazzja wkoll l-Ambjent Malta li qiegħda tamministra s-sit u l-ħarsin tas-siġar. Dan huwa każ klassiku ta' fejn hemm l-involviment tal-Gvern flimkien mal-Kunsill Lokali u l-industrija privata. Aħna użajna t-teknika tagħna ġibna l-ħaddiema provdejna s-siġar u qed inħodu ħsieb li nikrew dan il-ġinien. U Frank Solz intrabat li jiforni flus, supplixxi flus għal 5 snin li ġejjin għal biex jikkaverja fost affarijiet oħra l-ispiża tal-ilma. It-tindif u twaħħil tas-siġar fis-sit tal-Forti Madlina se jkun lest sa Marzu li ġej.